L-akbar monument soċjali li dan il-gvern se jħalli għal ġenerazzjoni li tiela l-integrazzjoni tal-persuni b'diżabilità fis-soċjetà tagħna. Dan stqarru l-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd li għadda fl-eluq tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Integrazzjoni li ssir fost oħrajn billi l-gvern se joħloq djar fil-komunità għal persuni b'diżabilità li mhux se jkunu istituzzjonijiet imma djar fejn persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom b'mod indipendenti. One News żar it-tielet dar li se tkun għal persuni b'diżabilità, dar li fiha madwar 900 metru kwadru u li tinsab f'Pembroke. Dwar dan tkellimna mal-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Bħala Housing Authority diġà identifikajna it-tielet post li fil-fatt jkun qed jgħaddi għand id-Dipartiment tal-Persuni b'Diżabilità. L-ewwel wieħed kien is-Siġġiewi, it-tieni wieħed Ħażabbar, issa sibna semi-detached bungalow għal persuni b'diżabilità ġewwa Pembroke. Huwa fissrilna li minn barra dawn it-tliet djar hemm aktar li qed isir f'dan ir-rigward. Dan apparti li kien hemm expression of interest mid-Dipartiment tal-Persuni b'Diżabilità fejn hemm identifikat post għawdex u riċentement ingħatajna wkoll żewġ postijiet oħrajn min-naħa tal-Government Property Division ħalli jistgħu jkunu jiġu konvertiti għal biex kunu persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jgħixu fihom. Bħalissa qed isir assessjar mill-periti inkarigati biex id-dar f'Pembroke tkun aktar aċċessibbli għal persuni b'diżabilità, xogħol li mistenni jitlesta fl-iqsar żmien possibbli biex din id-dar titlesta din is-sena stess. Din hija waħda mit-targets ambizzjużi ta' dan il-gvern għax nemnu li persuni b'diżabilità għandhom jingħataw postijiet fil-komunità u hekk ukoll inkun qed inserħu l-imħuħ ta' diversi ġenituri ta' meta jmutu huma u t-tfal tagħhom b'diżabilità ikollhom fejn jgħixu fil-komunità.